Il-Laqgħa Ġenerali Annwali tan-Nisa Laburisti se tkun qed issir nhar l-erb'a' 27 ta' Awwissu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fis-6 ta' filgħaxija. Matul il-laqgħa se jiġu ppreżentati r-rapporti li jelenkaw il-ħafna xogħol siewi li din il-fera importanti tal-Partit Laburista wettqet fl-aħħar sentejn favur l-emanċipazzjoni tal-mara fis-soċjetà. Fost dawn f'Ġunju li għadda Nisa Laburisti ospitat il-laqgħa statutorja tal-Eżekuttiv tal-Fera tan-Nisa tal-Partit Soċjalista Ewropew, il-PES, fejn anke ġiet organizzata diskussjoni pubblika bit-tema ir-rwol tan-nisa fit-teknoloġija. Il-Fera tan-Nisa Laburisti hi komposta minn nisa żgħażagħ professjonisti u dawk li xogħolhom hu li jieħdu ħsieb il-familja u f'ħidmietha titratta diversi temi li jolqtu mill-qrib mhux biss lin-nisa imma anke lill-familji ġenerali. Huma jieħdu wkoll sem attiv fil-konsultazzjonijiet pubbliċi biex jagħmlu ċert li leħen in-nisa ikun qed jitwassal f'kull deċiżjoni li tkun qed tittieħed mill-Gvern. Minkejja li f'din l-AGM mhux se ssir elezzjoni għax l-ebda pożizzjoni ma ġiet ikkontestata, il-Kumitat Eżekuttiv tal-Fera xorta se jara 3 uċuħ ġodda mid-9 membri. Wan justalab il-kumment lil Nikita Alamango li għal darb'oħra se tkun qed isservi bħala l-President tal-Fera, pożizzjoni li ilha tokkupa sa mill-2018. Istiednet lid-delegati nisa kollha tal-Partit Laburista biex jattendu. Id-delegati u l-membri tal-Partit Laburista huma kulħadd mistednin, ma nfakru li kull minnu membru tal-Partit Laburista awtomatikament huwa anka membru tan-Nisa Laburisti fejn jitlu n-nisa tajjeb. Għal darb'oħra se nkunu ikollna ovvjament ir-rapporti tas-soltu fejn approvaw il-minuti, il-financial reports, naqraw il-ħidma tagħna li għamilna matul dawn is-sentejn, u wkoll naraw ftit uċuħ ġodda li se jkunu qed jingħaqdu magħna fl-eżekuttiv il-ġdid tal-ħidma tagħna għas-sentejn li ġejjin. Hawnhekk il-kariga ta' segretarju se terġa' tkun okkupata minn Jennifer Tabone fil-waqt li għall-pożizzjoni ta' uffiċjal finanzjarju se jkun hemm waħda mill-membri l-ġodda, Elenia Desira. Il-Laqgħa Ġenerali Annwali tal-4 wkoll se tiġi indirizzata minn Dr. Lidja Bela.